Il-Kulleġġ Malti tal-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija f'Settembru li ġej se jkun qed jiċċelebra l-25 sena mitwaqqif tiegħu, snin illi matulhom aktar minn 50,000 student iċċelebraw il-gradwazzjoni tagħhom. Ix-xahar illi għadda saret it-tnedija uffiċjali tal-attivitajiet li se jikkommemoraw dan l-anniversarju tant importanti li jfakkar il-pass importanti li kien ħa Gvern Nazzjonalista biex jinfetaħ l-Emkast, pass xprunat mill-eks Ministru Luis Galea. Dan il-kulleġġ kien frott viżjoni fit-tul illi kellu l-gvern dak iż-żmien ħolma li għadna ngawduha sal-lum u li minna gawdew eluf ta' studenti u żgħażagħ. F'25 sena l-Emkast kiber minn madwar 1000 student għall-istituzzjoni illi lum tħaddan fiha mal-10,000 student, ħafna minnhom żgħażagħ u tul is-snin sar investiment qawwi fl-infrastruttura ta' dan il-kulleġġ fost l-oħrajn b'fondi ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Il-gradwati tal-Emkast illum jaħdmu f'bost toqsma tal-ekonomija Maltija u b'korsijiet speċjalizzati il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija qed iħares is-snajja Maltin, ix-xogħol tal-idejn, ix-xogħol tekniku, l-idejat innovattivi u l-edukazzjoni prattika. Tant li kien Gvern Nazzjonalista li daħħal korsijiet prattiċi li jimxu pass mal-industrija, fosthom il-korsijiet fit-twissija u l-manutenzjoni tal-ajruplani, industrija li 25 sena ilu kienet waħda innovattiva u li baqgħet toffri opportunitajiet ta' xogħol għal ħafna ħaddiema b'pagi tajbin.